Il-Kummissarju għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvira laqgħet bil-kbir l-aħbar li pajjiżna kien ir-raba' l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għamel progress lejn ugwaljanza sħiħa bejn l-2015 u l-2017, b'ritmu pożittiv li jisboq il-medja Ewropea. Dan joħroġ mill-Indiċi tal-Istitut Ewropew li jaħdem favur l-ugwaljanza bejn is-sessi li jikklassifika l-ugwaljanza f'6 oqsma ewlenin bħax-xogħol, l-edukazzjoni, id-dħul finanzjarju, ir-rappreżentanza fl-istrutturi tal-poter, il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja u s-saħħa. Lajvira rrikonoxxiet li f'dawn l-oqsma pajjiżna miex il-qudiem, iżda saħqet li għad fadal xi jsir fil-qasam tar-rappreżentanza fl-istrutturi tal-poter, fejn pajjiżna għadu b'waħda mill-inqas rappreżentanzi ta' nisa fil-Parlament. Saħqet li mingħajr dewmien għandha ssir ir-riforma li tintroduċi miżuri pożittivi għal rappreżentanza iktar indaqs. Il-dokument li ħareġ dwar miżuri pożittivi biex ikun hemm iktar nisa fil-Parlament dan għandu jgħin once li ovvjament jgħaddi u jiġi adottat u implementat biex f'elezzjoni oħra aħna naraw numru iżjed ta' nisa fil-Parlament. Is-Sinjura Lajvira argumentat li wkoll f'pajjiżi oħra l-ikbar progress dwar ir-rappreżentanza indaqs sar fejn il-miżuri kienu obbligatorji u mhux volontarji. Ħareġ ċar illi fejn sar progress sostanzjali kienu f'dawk il-pajjiżi fejn kien hemm aħna ngħidulhom binding measures, ġifieri miżuri mhux li jridu jiġu implementati b'mod volontarju, imma li jkunu mandatorji. U hemmhekk irriżulta fi progress sostanzjali u aħna l-hemmhekk irridu nimxu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.